It-tnejn filgħaxija saret l-inawgurazzjoni tal-monument figurattiv tal-bronz fġieħ il-professur Oliver Friġġieri li se jibqa' mfakkar bħala ġigant tal-letteratura Maltija. Oliver Friġġieri twilet il-Furjana fl-1947 u miet fis-sena 2020. Huwa kien beda jikteb il-poeżija meta kien jattendi l-iskola primarja tal-istess lokalità fejn għadda għas-seminarju u wara għall-università. Friġġieri huwa l-awtur ta' numru kbir ta' kotba maħruġa kemm Malta kif ukoll f'diversi pajjiżi barranin fejn ir-romanzi, in-novelli u l-poeżiji tiegħu ġew tradotti għal diversi lingwi. Il-professur Friġġieri jibqa' mfakkar għal kontribut tiegħu lill-letteratura ta' pajjiżna fejn bil-kitba tiegħu irnexxielu jmiss qalb dawk kollha li għandhom il-letteratura għal qalbhom. Waqt serata kommemorattiva li saret fil-Furjana, Chairperson ta' Heritage Malta Marja Kutajjar qasam ħsibijiet dwar l-istatura immensa ta' Friġġieri u ddeskrivih bħala wieħed mill-akbar Maltin li bemilu daqskemm bis-saħħa tal-kelma miktuba u dik mitkelma ta' xhieda ta' kif għandu jkun ġens wieħed maqut. Huwa rrifletta wkoll dwar kif ix-xogħlijiet ta' Friġġieri jibqgħu jispiraw individwi u huma ta' gwida għal Heritage Malta fit-twettiq tal-viżjoni tagħha sabiex il-mużewijiet tagħha jibqgħu rilevanti għas-soċjetà u jgħinu fit-tfassil tal-identità Maltija. Fl-istess serata li għalija kien hemm preżenti l-mara ta' Oliver u t-tifla tiegħu Sara kif ukoll membri tal-familja wieħed seta' jsegwi siltiet artistiċi animati mill-attur Mario Mikallef u mill-kantawtur Vince Fabri. Qalbek jekk tkellima jispunta dmu fajnej ta' madwarna, ħerqana daqs ix-xemx li tiżreġ fuqna, Maltija daqs il-kelma ta' fuq fomna. Tkellimna ma' bint Oliver Friġġieri Sara, illi qasmet magħna sodisfazzjon tagħha u tal-familja kollha għal dan il-monument figurattiv. Huwa ta' onura lija u l-familja, però b'mod mill-aktar huwa aktar sinifikanti għal mod ta' kemm ġie apprezzat fuq livell nazzjonali għal dak li ħadem għalih għal Malta. Il-monument tal-artist Awċi John Grima jikkonsisti f'rappreżentazzjoni ta' Friġġieri wieqa fuq pedestal imponenti li jirrifletti l-istatura tiegħu fil-fora akademika lokali u lilin. Il-monument jinkludi wkoll versi mnaqxa minn waħda mill-aktar poeżiji maħbuba ta' Friġġieri bl-isem ta' Jekk. Monument li diġà ġibed ħafna reazzjonijiet kemm ta' kritika u anke kummenti pożittivi.